L-ewwel nettilhom kien l-ewwel laqgħa bilaterali li saret f'Malta bejn żewġ ministri tal-affarijiet barranin. Apparti li għall-ewwel darba ntqajna b'mod uffiċjali għal taħdidiet bilaterali, wassal ukoll biex iffirmajna żewġ ftehimiet bejn żewġ pajjiżi li huma wkoll l-ewwel żewġ ftehimiet bejn żewġ pajjiżi. Għandna l-ewwel ftehim huwa bejn l-istituzzjoni li tħarreġ id-diplomatiċi f'pajjiżna, l-MEDAK, kif ukoll il-Ministeru tal-Bangladesh li ħarreġ ukoll id-diplomatiċi tiegħu. Allura għandna MOU ta' kollaborazzjoni bejn iż-żewġ istituzzjonijiet biex inkunu nistgħu nħarġu diplomatiċi rispettivi u nitgħallmu mill-esperjenzi ta' xulxin. It-tieni MOU li ġie ffirmat huwa dwar dak li jissejjaħ political consultations li jfisser li qed nistrutturaw issa b'mod aktar strutturat ir-relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-forum li kellna mbagħad mas-settur kummerċjali jfisser li qed insiru nafu aktar il-xulxin. U dik hija xi ħaġa importanti ħafna fir-relazzjoni issa mhux biss bejn il-politiċi u bejn il-diplomatiċi ma bejn il-komunità kummerċjali li nkunu nafu aħjar iż-żewġ pajjiżi x'joffru. Fejn allura hemmhekk b'mod tanġibbli anki jibda jkun hemm liħ għall-kumpaniji Maltin.